Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Min qalbi fisem il-mulej nsellem lil kull wieħed u waħda minnkom, speċjalment dawk li ma morda, dawk li ma jistgħux joħorġu minn djarhom, dawk rikoverati f'residenzi differenti madwar Malta u Għawdex. Il-mulej jimxi magħkom, il-mulej iqawwilkom qalbkom permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-Ewkaristija. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li lqajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li wett il-ġenna lil ħallil niedem fuq salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tidħol għalina midinbin quddiem il-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin, dawwal il-qlub ta' wliedek li tqazzu bl-emejjel ta' ndiema u fit-tjieba tiegħek agħti widen għat-talb umli tagħna. Int li tnissel fina x-xewqa tar-rabta miegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Daniel. F'dak iż-żmien, is-Sultan Nabucodonosor qabad u qal: Sirak, Mesak u Abednego, jaqgħu għamiltu l-ħsieb li ma taqdux l-allati u li ma tqimux l-istatwa tad-deb li jien waqqaft? Issa ara, intomx lesti li tinxtaħtu fl-art u tqimu l-istatwa li jien għamilt, ma li tisimgħu id-daqq tal-kornu, tal-fifra, taċ-ċetra, tal-arpa, tas-saltarju, taż-żaqq u ta' kull xorta oħra ta' mużika. Għax jekk ma tqimux tkunu minnu fih mixħutin f'nofs forn ta' nar iħeġġeġ. U li ma hu dak Alla li se jeħliskom minn idejja? Sidrak, Mesak u Abednego wieġbu lis-sultanu qalulu: Nabucodonosor, aħna m'għandniex għalfejn inwiġbuk fuq din il-ħaġa. Jekk inhu tassew hekk, Alla tagħna li aħna nqimu jista' jeħlisna minn idek, o Sultan. U bqar jekk le, kun naf, Sultan, li Allatek maħniex sa naqduhom
U l-istatwa tad-deheb li jint waqqaft maħniex se nqimmuha. U mbagħad Nabucodonosor imtela bil-korla u l-bixra ta' wiċċu tbidlet kontra Sidrak, Mesak u Abednego. U bħala tweġiba ordna li qabdu forn 7 darbiet isħan mis-soltu. U ried li xi rġiel b'saħħithom mill-armata tiegħu jorbtu lil Sidrak, il-Mesak u l-Abednego u jixtuhom ġew l-forn tan-nar iħeġġeġ. Imbagħad is-Sultan Nabucodonosor staġeb u qam minnu fih u qabad u qal lill-konsilliera tiegħu: mhux tlieta kienu l-irġiel li xħetna marbutin fil-forn tan-nar? Wieġbu lis-Sultan u qalulu: u żgur Sultan. Iżda u reġgħu qal: din x'biċċa hi? Jien qiegħed nara 4 irġiel maħlulin u mexjin fil-forn tan-nar u raba wieħed qisu xi wlied l-Allat. Nabucodonosor qabad u qal: imbierek Alla ta' Sidrak, Mesak u Abednego li bagħat l-anġlu tiegħu u ħeles lill-qaddejja tiegħu li ttamaw fih u kisru l-ordni tas-Sultan u taw ħajjithom biex ma jaqdux u ma jqimux Alla ieħor lif lill-Alla tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Ta' min ifaħrek jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min Flimkien ta' min ifaħrek jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirijietna. Imbierek ismek qaddis u msebbaħ. Flimkien ta' min ifaħrek jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-seb imqaddes tiegħek. Imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek. Flimkien ta' min ifaħrek jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abbissi. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema. Flimkien ta' min ifaħrek jollik fuq kollox għal dejjem. Ħenjien dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommuha sħiħ. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih: jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: aħna nisel Abraham u qatt ma konna l-sira ta' ħadd. Kif tiġi tgħidilna li nkunu ħielsa? Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sir ta' dnub. U l-sir ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma l-iben għal dejjem jibqa'. Jekk l-iben jeħliskom tkunu ta' bilħaq ħielsa. Jiena naf li intom nisel Abraham, madankollu qegħdin tfittxu li toqtluni, għax il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Jiena qiegħed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri u intom tagħmlu dak li smajtu minn għand missierkom. Qabżu qalulu: missierna huwa Abraham. Qalilhom Ġesu: kieku kontu li ta' Abraham kontu tagħmlu bħalma għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili, bniedem li jettilkom il-verità li smajt minant Alla.
Dan m'għamlux Abraham. Intom tagħmlu bħalma jagħmel missierkom. Qalulu, aħna maħniex li tiż-żina, missier wieħed għandna lil Alla. Qalilhom Ġesu li kieku Alla kien missierkom li kontu tħobbuni għax jien ħriġt u ġejt mingħand Alla. Għax jien ma ġejtx minn rajja, imma kienu li batni. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'dawn il-ġranet qegħdin nisimgħu imħabbra lilna bosta siltiet li juru kemm qiegħda tikber l-oppożizzjoni għal Ġesu u għall kelma tiegħu. Biex ngħidu hekk, il-borma qiegħda tbaqbaq u xi Fariżej u xi sezzjoni mill-poplu Ludi kienet qiegħda dejjem teħrax kontra Ġesu. Sa ma naslu mbagħad biex il-ġimgħa d-dieħla nidħlu tassew fil-rakkont tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Ġesu illum jgħid lil daw il-lut li jemmnu fih, jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi, x'jiġifieri iżomm fil-kelma tiegħu? Jiġifieri inti tisma' l-kelma tal-mulej, tħallija tinżel f'qalbek, taċċettha, tħallija tibnik, tħalli dil-kelma xi drabi tixlik, tħalli dil-kelma ittik direzzjoni. Din hija l-kelma tal-mulej għax hija ħajja u qawwija. Il-kelma li tqanqanna l-koll għal konverżjoni vera. U ma Ġesu jkompli mela x'inhu huwa r-riżultat, x'inhu l-effett tal-kelma u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Xi kultant aħna l-bnedmin faċli naqgħu għal xi ingann. Dak li huwa serq insejħulu xi ħaġa oħra. Dak li huwa qtil insejħulu xi ħaġa oħra. Dak li huwa droga insejħula rikreazzjoni, mela il-bniedem għandu l-kapaċità li xi ħaġa li tkun ħażina ilbisha libsa oħra. U dak huwa l-ingann u kemm hu faċli li aħna l-bnedmin naqgħu għall-ingann. Imma Ġesu mhux qed jgħidilna u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Il-verità teħilsek meta inti tażel is-sewwa, meta inti tażel li taħfer, meta inti tażel li tkun onest f'kollox, meta inti tażel dak li huwa ġust, din hija l-verità. Iktar l-isfel illum Ġesu qed jgħid lin-nies, qed jgħidilhom biex il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Kemm hija twissija importanti di għalik li qed tismani, int min int. X'inhi l-istorja tiegħek sa issa, l-esperjenzi tiegħek. Ġesu qed jgħidlek u jgħidli għax il-kelma tiegħi ma qabditx l-art fikom. Ejjew nitolbu l-mulej biex il-kelma li nisimgħu, speċjalment f'dawn il-jiem, tassew taqbad l-art fina biex tikber u tagħti l-frott. Illum qabel l-Evanġelju smajna l-kliem f'dak il-versett qasir, ħenin dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Inti kemm qed tisma' il-kelma ta' Alla b'qalb tajba u sinċira? Inti kemm qed tożża l-kelma? Inti kemm qed tagħmel frott permezz tal-kelma ta' Alla billi żżomm sħiħ? Ħuti eżis nitolbu biex aħna nħarsu l-kelma ta' Alla f'qalb tajba u sinċira u nagħmlu l-frott bil-perseveranza fil-waqt li ngħidu wara kull talba tkun il-kelma tiegħek mhux sbieħ għal riġlejna,
tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Biex l-insara ma jidħlux f'kompromessi mal-idoli tad-dinja ta' żmienna, nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Biex dawk li jbatu l-inġustizzji minħabba l-kuxjenza tagħhom jiġu meħlusa mill-verità li jxandru. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Biex iż-żgħażagħ tagħna jgħixu ta' bnedmin ħielsa u jiġħdu kull manipolazzjoni u sfruttament tal-età żagħżugħa tagħhom. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Biex aħna ma nkunu il-sira ta' ħadd u ta' xejn, imma nilqgħu il-verità tal-kelma ta' Kristu li tagħmilna bnedmin tas-sew ħielsa. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. O Alla missir dawk li jittamaw fik, eħlisna mill-qerq tal-gideb tax-xitan u dawwanna bil-kelma ta' ibnek Ġesu biex inkunu bnedmin ferħana u ħielsa. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju mqaddes, imwaqqaf minnek għal ġieħ ta' ismek, biex bil-grazzja tiegħek ikun jiswa wkoll ta' għajnuna għalina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sarħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal:
Ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jessaltna il-qawwa, il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisbew li nistarabnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijiet kollha minn kull ħażen. Żommi dejjem fidili il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħaristi
Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-misteri qaddisa li rċevejna mulej ikunu għalina duwa tas-sema biex ifejqu lil qlubna bil-ġibdiet ħżiena u jwettquna u jħarsuna dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikhom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej u nroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-inaqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Dunkarm fl-innu Malti talab għal 5 doni. Talab għad-den, talab għal ħniena, għas-saħħa, għall-għaqda u slim. Fir-raba riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li nieqfu naħsbu ftit fuq id-don ta' l-għaqda. L-għaqda hija l-armonija ta' bejnietna. L-għaqda ġejja mill-fatt li aħna nistmaw il-xulxin u niddeċiedu li naħdmu flimkien, niġbdu ħabel wieħed. L-għaqda hija s-saħħa ta' kull wieħed waħda minna. Illum nitolbu għad-don tal-għaqda fil-familja, l-għaqda fil-parroċċi tagħna, l-għaqda fil-Knisja imqazza, imma l-għaqda wkoll fl-istat tagħna li din is-sena qiegħed jiċċelebra 60 sena ta' indipendenza, 50 sena ta' Repubblika. Nitolbu biex aħna naħdmu għall-għaqda anke meta f'ċerti affarijiet li forsi naħsbu li huma importanti ma importanti ħafna mhumiex li ma naqblux. Billi ma naqblux fid-dettalji, billi ma naqblux bejnietna huwa sinjal ta' diversità, ta' perspettivi differenti, ta' mod differenti kif naħsbu.
Imma dan ma jfissirx li għandna nobodu l-xulxin jew inkella niġġieldu ma' xulxin. Ejjew niftehmu li fuq ċerti affarijiet ma naqblux imma se naħdmu flimkien għal-għenija. L-għaqda hija don sabiħ li aħna nitolbu fuq is-soċjetajiet kollha tal-bnedmin, bejn il-koppji tagħna, fil-familji tagħna, fuq ix-xogħol, anke fis-soċjetà tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna. Eħlisna minn nar tal-infern, ħulġena l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna drubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu.
kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Għafrilna drubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata bit-Trinità Qaddisa, Sultana tas-sema u tal-art. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna drubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont il-femiet tal-Papa, missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna drubietna bħalma nafru lil min ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu wilqat talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Iżjed safja. Itlob għalina. Iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-ħaġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farrax tal-migranti. Itlob għalina. Farrax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina.
Sultana mtella s-sema, اطلب علينا Sultana ta' Rożarju mqaddes, اطلب علينا Sultana tal-familja, اطلب علينا Sultana tal-paċi. اطلب علينا Ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, أغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla tneħħid nubit tad-dinja. حن علينا Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk ningawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب San علينا Sebastian Martri, اطلب علينا San Turrocku, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Deodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-luħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u
Imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.